Il-Partit Nazzjonalista kritika lill gvern tal qed jinjora s-soluzzjonijiet imresqa mis-settur privat għal problema tat-traffiku bl-użu tal-intelligenza artifiċjali. F'konferenza tal-aħbarijiet fil-Junction ta' Paċeville, ix-Shadow Minister għat-Trasport Mark Anthony Sammut għalli din l-idea tuża t-teknoloġija u l-intelligenza artifiċjali biex tanalizza t-traffiku u tippjana r-rotot. Dan mhux qed isibu l-appoġġ u l-bibien miftuħa mill-gvern ta' pajjiżna tantu hekk li propju idea li twildet f'Malta mir-riċerkaturi investituri Maltin mhux se narawha tiġi llonċjata l-ewwel f'Malta imma dawn kellhom imorru propju f'din l-idea fil-Maċedonja ta' fuq. Ix-Shadow Minister għar-Riċerka u l-Innovazzjoni Ryan Kallus qal il-Gvern tantejja u jinsab mifni bi problemi interni li ma jistax jiffoka fuq l-isfidi li qed jiffaċċja l-poplu. Żied li ftit tal-ġimgħat ilu l-Gvern ħabbar pjan nazzjonali biex jiġu indirizzati traffiku u ħarġu għal konsultazzjoni bil-Ministru Chris Bonnet iħeġġeġ lil pubbliku joħroġ b'idejat innovattivi u teknoloġiċi. Ix-Shadow Ministers spjegaw li l-mod kif aġixxa l-Gvern f'dan il-każ huwa sintomu tal-apatija tal-Gvern Laburista fil-qasam tar-riċerka u l-innovazzjoni u nuqqas ta' ħeġġa biex jinstabu soluzzjonijiet li jistgħu jtejbu l-kwalità tal-ħajja tal-Maltin u l-Awċin. Qalu l-Gvern Nazzjonalista ġdid se jservi ta' mutur għal teknoloġiji ġodda li jwasslu għal titjib fil-livell tal-għejxin tal-Maltin u l-Awċin kif huma proġetti bħal dawn li jindrizzaw waħda mill-akbar problemi li għandu l-pajjiż illum, il-problema ta' traffiku.